u titlaqni. Inqalleb fil-kliem tqabilna, tislijiet miġbura b'bosta mill-art minn tlaqt. Id-dellijiet għetajna qalbna nfittxu. Sentejn ilu bdew is-serati jiena Claudia Gauci u Lianna Llul, kien jisimha Margherita Timbotta fi Grizmejja u kien vers minn poeżija ta' Claudia Gauci. Din is-sena, għax di konna ħanamluha fil-verità s-sena l-oħra ma mbagħad minħabba il-COVID ma stajniex, din is-sena ħan nirrepetu l-istess tip ta' serata bil-poeżiji minn tlieta li aħna u ma nwarrax qabel tiġi inti huwa vers minn poeżija tiegħi. Issa qed nittawallek nittieqa u ma narakx fejn. Tliet awturi lokali qasmu xogħlijiet letterari oriġinali dwar is-siġar u l-wart, fejn libsu l-libsa tal-ħarifa u qasmuha mal-pubbliku bi kliemhom. Illum se niltaqgħu mal-awturi Lianna Llul, Claudia Gauci u Clara Zoppardi. Nittama li biex xi ħaġa li tiegħi imma. Il-tema prinċipali hija s-siġar. Kollha kemm aħna mnebħin mis-siġar f'dan il-każ. Jiena għamilt sena ngħix barra l-Olanda u dan iċ-ċiklu ta' poeżiji huwa mnebbaħ mill-ħarifa proprja, ġifieri mis-siġar tal-ħarifa. Imma mhux biss, din hija tema prinċipali li anke ħadd tidher f'Lianna Llul u fi Claudia Gauci li għadha kif ippubblikat ktieb ta' poeżiji wkoll. Imma hemm temi oħra bħalma wieħed jista' jimmaġina, ġifieri mit-tema jiena fil-poeżiji tiegħi pereżempju tal-maternità, it-tema tar-relazzjoni anke bejn ħbieb u b'mod partikolari naħseb it-tema tas-solitudni. Ħalli għamlet poeżija. Poeżija tal-paġama, in-nies. Serati bħal dawn huma importanti ħafna għax aħna meta nikdbu l-poeżija jew il-letteratura ma nikdbux għalina nfusna biss għalmenu, nikdbuha għal ħaddieħor biex titwassal. Issa titwassal permezz tal-pubblikazzjoni tal-ktieb imma naħseb il-kelma moqrija hija importanti ħafna wkoll il-mod kif naqraw, kif anke bl-espressjoni tagħna stess, bil-lingwaġġ fiżiku tagħna qegħdin inwasslu dawn it-temi, dawn il-ħsibijiet lil ħaddieħor. Ġifieri qegħdin nesponu ruħna wkoll kemm bħala kittieba biex dak li ikun iktar konxju tal-kitba li qed tinkiteb bħalissa u kemm bħala qatt fih innifsu li naħseb huwa importanti ħafna li nartikolawha din il-kelma b'mod tajjeb u li jiġu n-nies jisimgħuna fuq kollox. Konti u tifkiriet. Sarilin u ġejja. Il-kelma politika nużawha ħafna sirna, hija kelma kbira, però fl-istess ħin dak kollu li nagħmlu huwa politiku, anke l-fatt stess ta' din is-serata li se ntellgħu hija att politiku fija nfisha li nsemmaw leħinna fuq ċerti temi u kwistjonijiet li lilna joqtuna b'mod personali ma mhux biss. Sir Lotti ġranet bil-numri ta' screens li nara tat-television. Matul is-snin kellna nixfa ta' kittiba nisa biex ngħidlek u anke kienu jiktbu forsi ma konniex nafu bihom, jiġifieri nsemmu l-Mary Mejla, il-Doreen Mikallef, imma f'dawn l-aħħar snin anke bejn wieħed u ieħor forsi minn Marija Gregga Nadol quddiem ikollna nisa li qegħdin jiktbu poeżiji interessanti ħafna b'vuċijiet ġodda u friski. U li qegħdin iwasslu anke allura l-perspettiva tagħhom, qegħdin jiktbu l-mara lill-mara u lis-soċjetà ġenerali biex ngħidlek. Janti fuq ħoġri, ħsibni se ngħidlek ħoġra li tieqa ma qedlek. Din is-serata ma nwarrax qabel tiġi int il-tema tagħha kif qalu Claudia u Claire hija dik tas-siġar u allura f'dan is-sens is-siġar huma element pubbliku, qegħdin fi spazju pubbliku ħafna drabi u allura qed nikkummentaw fuqhom b'dan il-mod imma daqskemm huma spazju pubbliku fil-verità jsiru wkoll spazju personali. U f'dan is-sens hawnhekk Studio Solipsis fejn tittella din is-serata ukoll minn dan l-ispazju pubbliku qed isir dan l-ispazju personali għaliex qed naqsmu anke l-iktar ħsibijiet intimi tagħna biex ngħidlek.